L-istħarriċi li tmexxa mill-uffiċċju tal-President jindika b'mod ċar li l-maġġoranza tan-nies ma jafux jekk fi żmien sena u se jkunu qed jgħixu ħajja aħjar. F'dan l-istħarriċ xjentifiku li sar f'April u Mejju ta' din is-sena ġew analizzati bost aspetti tas-soċjetà tagħna, fosthom ir-reliġjon, il-kultura, l-impjeg, l-għażliet li l-poplu jagħmel ta' kuljum, id-drittijiet, il-politika, l-aspett finanzjarju u diversi temi oħra. Ħadu sem madwar 1064 persuna minn 16 sena l-fuq, inkluzaza anzjani ħaddiema li jikkarakterizzaw il-popolazzjoni tagħna. Jidher il-liż-żgħaża huma l-iktar kuntenti b'ħajjithom fil-waqt li 39% qalu li ħajjithom tista' tkun aħjar minn dik ta' bħalissa. Madwar 36.2% tan-nies miż-żewġa qalu li jinsabu kuntenti bil-ħajja tagħhom, fil-waqt li 34.9% tan-nies mhux miż-żewġa qalu li qed jgħixu ħajja kuntenta u feliċi. Rigward il-mezzi ta' għajnuna 63% tal-popolazzjoni tajt li qatt ma fiċċew għajnuna mingħand professjonisti bħal counselors, psikologi u social workers, iżda minn flok jażlu li jitkellmu mal-qraba tagħhom. Meta ġiet diskussa t-tema tal-livell ta' għajxin tal-poplu Malti Għawċi, madwar 76% tan-nies qalu li l-livell ta' għajxin tagħhom huwa medju. Fuq tema oħra kienu madwar 39.5% tan-nies Maltin Għawċin li wieġbu li jemnu falla, fil-waqt li 8% taż-żgħażagħ sqarrew li ma jemnux falla. Madwar 60% tan-nies sostnew li r-reliġjon hija importanti ħafna f'ħajjithom u madwar 20% tal-għawċin qalu li r-reliġjon mhi importanti xejn f'ħajjithom. Il-maġġoranza tal-għawċin stqarrew li jinsabu kontenti ferm li twildu għawdex u dan il-fatt ma jbidluh ma xejn. It-tema tal-politika l-aktar minn nofs tan-nies li wieġbu għal dan l-istħarriġ mhix importanti f'ħajjithom, fil-waqt li 56% tal-popolazzjoni Maltija ma jikkunsidrawx li lesti li jbidlu l-mod ta' kif jiffudaw fl-elezzjoni. Rigward il-medja u ġrajiet kurrenti, tliet kwarti tal-popolazzjoni ta' Malta għawdex li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li jsegwu l-aħbarijiet kurrenti mid-links li jiġu xxerjati fuq Facebook. It-televiżjoni għadu mezz popolari wkoll għall-aħbarijiet. Spikkat ukoll it-tema ġustizzja peress li din hija l-iktar tema importanti għan-nies li ħadu sehem f'dan is-survey. Meta ġiet diskussa t-tema ta' multikulturalizmu, il-Maltin qalu li ma tantx iħossuhom komdi bit-taħlit tal-kulturi fis-soċjetà tagħna. Il-President ta' Malta George Vellas qal li l-għanewlieni ta' dan l-istħarriġ nazzjonali kien sabiex il-poplu Malti Għawċi jkun jista' jsemma leħnu u jagħti l-opinjoni tiegħu fuq l-istat soċjali li jinsab fih il-pajjiż.